Din il-ġimgħa l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja Pubblika George Hisler se jissokta bil-ħidma tiegħu fuq il-każ tal-Ministru Justin Caruana, każ serju fejn persuna qrib ferm tal-Ministru għall-Edukazzjoni ingħata kuntratt ta' 15,000 euro illi ħoloq rabja enormi fost l-għalliema u anke fost dawk l-aktar qrib ta' Justin Caruana. Kien biss wara l-kritika qawwija tal-għalliema u wara li l-każ ġie żvelat fil-medja illi l-kuntratt li tat Justin Caruana twaqqaf għalkemm s'issa ħadd għadu ma refa' responsabilità politika għal dak li sar. Dan il-ġob kien ħoloq rabja kbira fost l-edukaturi, b'mod partikolari fost dawk li jispeċjalizzaw fit-tagħlim tal-edukazzjoni fiżika u l-isport wara l-aħbar li ex-player internazzjonali tal-futbol Daniel Bogdanovic ingħata kuntratt ta' 15,000 euro għal 3 xhur xogħol mingħajr ma ħadd ma jaf kif l-ingaġġ se jwassal għal titjib tal-edukazzjoni fiżika fl-iskejjel. Net News jinsab informat ukoll li l-Kummissarju Hisler għandu qudiemu testimonjanzi ta' nies kif ukoll informazzjoni dettaljati illi se jkun qed janalizza fil-jiem illi ġejjin.